Ministru, grazie ħafna ta' bdajtuna. Dan huwa moment partikolari, għalikom u anke għalina kulħadd tista' tgħid. Illum xtaqna illi ngħaddulkom mod uffiċjali l-pjan ekonomiku tal-Kamra tal-Kummerċ żviluppat fl-aħħar xhur, ma nħossu li ma hemmx ħin propizju iktar minn issa fil-mument meta għal raġunijiet ovvji li għandna x'assimu għall-coronavirus li wieħed jieqaf u jaħseb. U bħalma jiġi meta wieħed jaħseb jippjana biex hekk malli tgħaddi dan il-perjodu li speraw qasir nkunu preparati iktar b'saħħitna possibbli biex noħorġu minn din forsi iktar b'saħħitna ekonomikament, soċjalment u anki kulturalment, ambjentalment iktar b'saħħitna milli fil-fatt konna. Maħniex se nagħmlu ħafna ħin illum bħal kan nispjegaw id-dettall, jiena li xtaqt huwa llum nagħtilkom kopja mod formali ta' dan id-dokument. Huwa dokument serju li ġie moħħmi minn 26 CEO li poġġu din l-ekonomija flimkien ma konniex nafu li se ngħaddu minn dal-avveniment tal-coronavirus, però fir-realtà u jista' jkun hemm xi tweaking għandu bżonn isir, però fir-realtà nafu kemm it-timing li fih ħanibdew naħdmu fuq dan flimkien mal-membri tagħna, flimkien magħkom kull enti oħra li għandha interess huwa mument propizju. Aħna wkoll nixtaqna li ma f'din il-laqgħa tal-lum nitkellmu ftit fuq l-ewwel azzjonijiet li nixtieq li nieħdu anke fl-ambitu dak li għamiltu dak id-dokument fil-xenarju li qed ngħixu fih fejn l-ekonomija ovvjament qed tilqa' dak li se taffettwa li l-virus infettwa l-ekonomija tagħna u allura nixtieq niddiskutu magħkom ftit dettalji se x'naħsbu li hemm bżonn isir fix-short term, fil-medium term u ovvjament anke saħan sitta saħan mis-sena. Grazie David. L-għonet xtaqt li nirringrazzjak tal-mont responsabbli li il-Kamra tal-Kummerċ qiegħda taġixxi f'dawn iċ-ċirkostanzi u to your credit tiegħek personali għaliex tagħti rispett reċiproku li hemm bejn kif ukoll tal-Kumitat tal-Kamra tal-Kummerċ. Xtaqt nieħu din l-okkażjoni, naf li forsi mhix l-aqwa okkażjoni għaliex jekk ma' Kamra tal-Kummerċ li verament ġabet il-kont responsabbli, però li xejn nibgħat messaġġ mod ġenerali mhux dirett lejn l-Kamra tal-Kummerċ ma dirett lejn l-industrija kummerċjali f'pajjiżna lejn negozju f'pajjiżna mod ġenerali li bħala gvern se li nkunu hemmhekk f'din iċ-ċirkostanza partikolari se nkunu din hemmhekk biex nagħtu l-assistenza kollha illi hemm bżonn, però nappella responsabilità li l-ewwel punt ta' tluq din hija sitwazzjoni fejn kulħadd irid jerfa' l-parti tiegħu. Il-gvern ma jistax jerfa' il-piż kollu, lanqas però nistgħu nistennew illi l-impjegat jerfa' il-piż kollu. Mela, is-sitwazzjoni kif narajja kif jara il-gvern hija illi il-piż li jiġi merfuħ mill-gvern min ħaddem l-inqas u jekk għandu jiġi merfuħ fil-verità mill-impjegat għaliex fil-impjegat partikolarment meta nitkellmu fuq il-faxxa żgħira tal-impjegati huma aktar persuni illi jiġu bil-quta negattivament biex qed ma jridux jerfgħu parti mill-piż imma naturalment il-piż. Jekk għandu jitrefa' xi piż mill-impjegat partikolarment fil-faxxa żgħira definittivament għandu jkollu inqas jekk għandu jiġi merfuħ il-piż. Għalhekk hawnhekk nappella wkoll li wieħed iżomm il-kuntest partikolari. Il-kuntest partikolari huwa ta' industrija li huwa ġenerali f'dawn l-aħħar 5 snin fattuali u realistiċi marret tajjeb ħafna. Fejn l-industrija mod ngħid assolutu b'mod ġenerali fil-pajjiż kollu fl-industriji differenti marret tajjeb ħafna. U hekk nieħdu pjaċir bħala gvern u determinazzjoni tagħna hija li ftit ta' ġimgħa oħra nerġgħu back on track għas-sitwazzjoni normali kif kienet f'dawn l-aħħar. Neċessarjament 7 snin ma ċertament f'dawn l-aħħar 5 snin fejn kulħadd ħarab fil-tkabbir ekonomiku, fil-tkabbir tal-profitti. Ma nistgħux fl-istess waqt ngħidu li f'ġimgħa kulħadd jisa sejfani. U ma naħdux din is-sitwazzjoni partikolari ta' saħħa qed nitkellmu fuq sitwazzjoni ta' saħħa fejn wieħed jipprova jasal ċirkostanza. Naħseb dan mhuwiex il-mument fejn wieħed għandu jikkapitalizza minn din is-sitwazzjoni. Hija sitwazzjoni li ħadd qed jieħu pjaċir biha, però fl-istess waqt l-industrija, il-diversi setturi kummerċjali ta' pajjiżna għandhom ikunu responsabbli li ma jieħdux minn din l-okkażjoni opportunità li jikkapitalizzaw. U dik se nkun insistenti ħafna fuq għall-gvern se jkun qiegħed jerfa' ir-responsabbiltajiet tiegħu bħalissa din diskussjonijiet biex inkomplu nanalizzaw is-setturi li l-aktar intlaqtu b'mod negattiv
negattiv biex inkunu nkomplu nistgħu nieħdu aktar miżuri biex ngħinu lil min huwa impattat negattivament, però irridu nqisu wkoll kollox fil-bilanċ. Tajjeb ta' dawn il-5 snin, ħafna tajjeb ta' dawn il-5 snin, għax ġimgħa ħażina, ġimgħatejn ħżiena, jew jista' jkollna 3 ġimgħat jew ftit ġimgħat li huma ħżiena, allura wieħed irid jerfa' kollox